Nettefem jiprezenta Mikil Gonzi Biografija minn Louis Cilia dwar il ħajjam mqalqla tal arċisqof Mikil Gonzi u zminijietu Publikazzjoni Klab Kotba Maltin Taqra Maria Sultana It-tiżin l-lob tan-nar marbut ma' ċentinarju kienu xi ħaġa li ma jintesewqat. L-aktar li impressjonaw kienu l-fjakkoli fuq il bjut ta' Malta kolla biex ifakru l-heġġa tal-Maltin u l-awċin għal-fidi li San Pawl xell f'Malta satax il-seklu qabel u li kienadu jaqbad bil qawwi f'qalb il-Maltin. Fl-Istitut Kattoliku saret espożizzjoni Paulina li tat stampa tal-istorja tal-Knisja f'Malta mill-wasla ta' San Pawl sa' żmien modern. Dil-wirja marru jarawa il ta' nies, inklużi ħafna mill-vizitaturi minn barra, fostom ir-rappreżentant speċjali tal-Papa u l-kardinali l-oħra li kienu Malta. Il-gvern ħareġ l, -l, -l okkażjoni fuq disinji tal-maruf artist M. Cremona biex tiġi kommemorata dik is-sena speċjali fost li rajiet li saru kienem dawk tal-Quddis fuq il-gżegjer ta' San Pawl u kienu traslazzjoni solenni immexija mill-Arċisqom fil-Knisja ta' San Pawl nawfragu fil-Belt bil-wasla tal-ikona ta' San Pawl mill-Knisja Metropolitana fl-Imdina. Il-Purċissjoni immexija mill-Arċisqom mill-Knisja tal vitorja sal-Kokkatedral ta' San Ġwan bil-relikwa ta' Driq ta' San Pawl u s-swarie San Pawl fil-Knisja tal musta Il-Church Parade mill-forzi armati ta' Malta u l-proċessjoni tal-kavalliri ta' San Juan ħafna minnom barranin li ġew apposta Malta għall okkazjoni mill-Katedral tal-Imdina sal-Grotta ta' San Pawl fil-Rabat fejn il-Kardinal Legat iċċelebra il u d-disa u d ta' San Pawl u xellampa votiva kienu kol impressjonanti il-ġenerazzjoni ġdida taqt il kontributa għal-festi ċentinari meta aktar minn 13.000 tifel u tifla minn Malta u Għawdex inġabru fuq il-fosos tal-Furjana biex jisimaw il-qoddisu jitqarbnu. Be, ina ta' dimostrazzjoni mill-aktar eloquenti ta' kem kienet għada zazua u enerġika il-fidi f'Malta. Il-festi gbar kellum l tagħhom il-ħat 24 tal-ulju bl-organizzazzjoni ta' purċissjoni bil-Konkatedral ta' San Ġwan sal-Fosos tal-Furjana ħadu sem fija barra l-Arċis of Gonzi u l-Sfijiet Maltin l-Uħra il-legat tal-Papa, tlet kardinali u numru kbir ta' li kienu zaru Malta għall-okkazjoni. Il-Belt u l-Fosos kienu fgati binnis jisa Malta kolla attendiet għal l, -l aħħar ġerimonja. Il-moment uniku li għalih kienem stennija kbira minn daw prezenti kien il messaġġ tal-Papa Giovanni 23 li fuq il-Fosos kellem lil-Maltin direttament min fuq il-Radio Vatikan. Waqt li waqqas kiet kbir f'dik il-pjazza immensa, beda z zarżil tar radju minn loudspeakers billi t-tekniċi b'dew jipruvaw dak il-ħin stess komunikazzjoni diretta bejn Malta u l-Vatikan. F'daqqa wahda jinstema leħen ċar u tal-Papa Buono jitkellem dik il-manjira tiegħu ta' missirħanin l-ewel kelma tijaj titfisser il-pjaċir kbir tijaj għal-ħedġa li rejtu f'din l-okkazjoni li tibqa fakra bi klim ta' deb ma dawk il-ġrajiet kbar tal-istoria religjuza ta' dil-gżira nobilissima e kattoliċissima kif sejhila il-mibki predeċessur tana piju 12 kollox fil-gżira ta'kom għadu jfakkar li l-San Pawl. San Pawl jibqa dejjem għalikom l-apostlu missirkom li wellitkom fil-fidi fl ħar ta' diskors tijaw il-Papa għalek mit-Taljan l malti u qal bil-mot imma ċar, im komp għal-bna kolla fl isem tal messir u tal-iben u tal-spirtu santu Kif intem dan il-klim, il-folla splodit fajjat kbir ta' viva l-Papa, ta' tixjir ta' bnadar u kartelluni u bla' kumpanjament tal-kant religjus u patriottiku. Il-folla ferħana l aħħar ta' ħafna qabel ma' tferxet u marret l-għura l-indara, Il-folla issariedet li dak il-mument ta' ferħ intens ma jispiċċa u ma jintesaqat. Il-bini tal-Istitut Kattoliku il ħila amministrativa tal-Arċis of Gonzi u t-tendenza tijaw li ħares il-qoddimu jibjana fuq idejat strategiċi biex il-kinsja f-Malta tkun preparata għall-sfidi ġodda, bl blaktar moċċar meta fil-bidu tal veskovat ħareġ bil-ħsib li probabli knilu jiberrin f għal-ħafna snin li timbina bin jamdaqsa daqsa f-fost ċentrali f-Malta li l knisja tkun t-istatuza pala kwartiri ġenerali taħħan. Bini kbir modernu u bu fitġi għall amministrazzjoni u swali ta' diversi dimensjonijiet għall-laqat fejn jistaw jiltaqaw fjom il-ħafna organizzazzjonijiet u sezzjonijiet tal-Knisja biex u il hidmit ħidmiet tagħhom dan kellu jkun l-Istitut Kattoliku ħdejn il-Fosos tal-Furjana. Monsignor Gondi għamilla ċara xkienu ksubiet tijaw dwar dan il-bini meta t l ewwel ġebla tal-Istitut fil-5 ta' Deċembru 1954 u għalek l-iskop tal-Istitut li Kattoliku jiprezentawx taħt żewġ kapijiet. L-ewwel l-Istitut Kattoliku ser ikun ċentru tal-aqdiet Kattoliċi li għandna fostna u li qegħdin jaħdmu b'ħeġġa kbira għat-tixrid tas-saltna ta' Kristu dawni kollu mis segretarijat taħħom f'dan l-istitut u ma' fil-forzi taħħom ikunu jistaw jaħdmu aktar aħjar. it tieni l-Istitut Kattoliku jrid jestendi l-edukazzjoni kattolika permezz ta' konferenzi reliġjużi mill-persuni lokali u minn oħrajn ta' barra. Ew il-ħaġa li saret kien li u kumitat biex imexxi ix xewqa tal-Arċisqof fil qudiem u jieħu ħsieb ta' dak kollu li kellu jaqsam mal-bini tal-Istitut. Ftit wara li ħa ha il-ħatra ta' Of, Monsignor Gonzi appunta kumitat speċjali ta' 10 persuni, inklużi xi għal dan l-iskop taħt il-presidenza ta' Monsignor Arturo Bonnici li kien storiku tal-Knisja rinomat. Waħda mill-ewwel inizjattiv li ħadan dan il-kumitat kien li assam appell mal-parroċċi kollha ta' Malta u Għawdex biex jinġabru l-flus neċessarji għal proġett ekbir u tant ambizjus, dwar is sit tal-istitut, ix-xewqa tal arċis fil-bidu kienet li dan kellu jkun fil-belt valletta. Iżda minħabba limitazzjonijiet ta' siti adattati ad fil-belt u problemi oħra, inklus il-kobor tal-binja proġettata, ġi għacċettat minnu fuq parir tal-istess kumitat li jsir minn flok fil-Furjana. Xorta viċin il-belt u fl-istess ħin is sejt kien jagħti għal-aktar spazju ftuħ kemm fil-binja stess kif ukoll fuq barra tal-binja. Wara li għaddit mod unanimu ir riżoluzzjoni fil-Parlament għall luti ta' art ħdejn il-fosos tal-Furjana fejn seta jimbena l-Istitut fit-3 ta' Mejju 1952 ġi iffirmat il kontrat fil-Palazz Arċivescovili fil-Belt fil-prezenza tal-Prim Ministru George Borg Oliver u l-Arċis of Gonzin Nifsu. Għat-ċerimonja ta' t-għajt tal-ewel ġebla għattendew l-ewel autoritajiet reliġjużi u ċivili ta' Malta u korpi kostituiti il klimi imnaqqax fl ewwel ġebla kien jirrekonixxi li l-ewwel rizoluzzjoni li għaddiet fil-Parlament fl-1950 kienet taħt il-Prim Ministru Dr. Paolo Boffa. Waqt li t-tieni rizoluzzjoni li bidlet is-sit oriġinali mill-Belt tal-Furjana għaddiet mill-Parlament fl-1952 taħt il-Prim Ministru Dr. George Borcio Levier, bekk ingħata għarfin xira li żewġ kapijiet ta' gvernijiet differenti li ħadmu biex titwetta din xew għazisa ta' Monsignor Gonzi. Fl-iskrizzjoni tal ewwel ġebla għaxu ukoll il-klim li l-Istitut kienet titwaqqaf bi il-poplu Malti. Bek anke il-ġenerozità u l-imħabba tal-poplu Malti lejn il-Knisja ġiet apprezzata u rikonoxxuta b'mod permanenti. Ix-xogħol fuq il-bini tal-Istitut Kattoliku ħab kollox sitt snin l-arġis uf beda jħedġil li l-kull min kienu infolut biex iżommu pala mira ta' tlistija tal-bini sa' s-sen 1960 li kella tkun s-sena tal-festi ġentinari mil midja ta' San Paul f-Malta. F-muħmur l-gond l-istitut kellu jkun il-ċentru ta' ħafna mil-konferenzi li kellu misiru relatati ma' dawn il-festi, speċjal min dawk li kellu misiru minn kelli ma' barranin kulħad ħadem kem felaħ biex il-ħolma tal-arġis uftint fi zmin stipulat, għalek kinta s-sodisfazzjon kbira liħ, personalment u daw kolla li ħadmu fuq il-proġett. Meta ofna arġis ufna dis-seb ġunju 1960 fetħ il-wirja Paulina u dikjara l-Istitut Kattoliku miftuħ. Iżmien ta' tawara, kellu juri kemm dan l-istitut kien meħtieġ u kemm laħaq l-iskopijiet li għalihom Monsignor Gonzi kien ħadem juri u koll kem u kien jara l-qoddim u jipjana l-futur. Hidmit u għopri uħra. Kważi impossibli jissemma dakollu li sar matul iżmin twil li għonzi kien imesġi l-Knisja ta' Malta. Numru minn dawn l-inizjativi, jek ma rawx it oriġinali taħħum direttament minnu, xorta sabu l-apport sħiħtijaw e kif kien jieġi perswas dwar il-ħtieġa u l-importanza tagħhom l-Arċis of Gonzi kellu mħabba kbira tradizzjonijiet kattoliċi Maltin, għalih dawn kienu sintomatiċi ma dak li kien Malti, għalek kien zibu li kien promotore u lini tal-arti sagra u l-Wirt Kattoliku Malti. Fawdex kien taħt l-episkopat tijaw li sar xol strutturali importanti fuq il-Knisja ta' San Giorg u dik ta' xewkija. U era attenzjoni kbira biex l-antik ma jieġiġ distrutt imma inkorporat fil-ġdid taħt l-amministrazzjoni tijaw tkomplaw lista il-bini tal-Bazilika il il ta' Pinu irranġaw koll il-Palazz Vescovili ta' Audex li kien fi stat tal bikin Kien maruf li ispezzjona personalment l-andament ta' xogħol u l-kostruzzjoni fid diversi siti biex jassigura li kollox jimxi skont il-pjanijiet approvati minnu, speċjalment fejn jirrigwarda ir restawr tal-antik. Ma li saraġġis of -malta, ta' Malta, tefajnih mill-ewel -il fuq il-knisja tal-Kalkara, ir-raħal il fejn trabbam u s-seminarju fejn studja li ġew milquta mill-bombi tal-għadu waqt il-gwerra li ġarbu ħsarat strutturali kbar. Il-Knisja f'Malta innexxilha tagħmel użu tajjeb mill-flus tal-war damage sabiex isiru t-tiswijiet meħtieġa f'diversi knejjes li ġew milquta mill-bombi waqt il-gwerra. L-Arċis ofta attenzjoni speċjali għal knisja tal-Kalkara. L-istess għamil dwar is seminarju fil-Furjana li u kol ġarab xsarat kbar, għall-ewwel kien il-ħsieb jinbena seminarju kompletament ġdid imma mbagħad deċiż li l-aspett oriġinali fis-sit tal-Furjana u li dan jissaħħaħ bil-faċilitajiet neċessarji biex jaqdu koll il-bżonnijiet ta' skola moderna. Bħal ma meta kien isqof u Għawdex, ħaħsib ma' li sar arġis ta' Malta li jirranġa il-palazz arċivescovili tal-Belt Valletta. Taħt id-direzzjoni tijaw u l-pjanti tal-Kavallir Vincenzo Bonello saru xolijiet strutturali meħtieġa fil-bini attuali biex ikunem amministrazzjoni iktar effiċjenti u komda. Imbena u koll il-solar ta' fuq ġiet irranġata tal kappella u s-sala ta' tron ħadet forma iktar dinjutuża fejn laġis of seta' jgħamil u laqat f'ambjent li jixra kif ukoll fejn seta' il nies distinti. Opra kbira oħra l-qalb ħafna ta' Monsinjur Gonzi kienet il-ftuħ tal-Mużew tal-Konkatedral ta' San Juan wara xoll siwi u fit-tul inkluż il-kostruzzjoni ta' parti ġdida fuq un-naħa ta' xellug tal-knisa l-qadima biex ta' komoda fija l-mużew il ftuħ uffiċjali tijaw saħt mil ministru Dr. George Olivier fil 5 ta' settembru F 1965 fil-mużew beda jġi esibiti lil-bissagru u l-paramenti uħra u zaħati ma tul-izminijiet fil-servizzi religjuzi, fil-konkatedral inkluzi il-tapizzeriji li uħut minnum kienu minn zmin il-kavallieri ta' San Sanġwan. ċerimonja inaugurali tal-mużew kienu mistidna nis-distinti tal-knisja u l-amministrazzjoni ċivili u kif kien nixraq il-dirigenti u ta l tal-ordnijiet internazjonali ta' Sanġwan fostum l-ordni militari sovrana ta' Malta Frum. Kifu kol dawk tal-Ġermanja, l-Iżvezja u l-Olanda. Il-mużew ma' żmien wera kemm kien ħsieb tajjeb u meħtieġ billi kien suċċess mal-viżitaturi f'Malta kif għadu hekk sal-lum. Fl-1956 -sa sal-1958, -sa għamet ukoll il-kwistjoni taħra bejn Gonzi u Mintoff did-darba bħala Prim Ministru fuq żewġ pitturi ta' Karavagġu il-tuħ ir-ras ta' San Ġwan u San Girolamo l-ewwel pittura msemmija hija waħda mill sopri tal-arti li għandna Malta. Din il-kwistjoni tant taħra turi bl-aktar moċċar id-determinazzjoni kbira tal-Arċis Gonzi, l-apprezzament tiegħu tal-Word Storiku li kellha l-Knisja, mod speċjali tal-Konkatedral ta' San u responsabilta li kien iħoss għal ħarsin tal-Word Storiku u Kulturali tal-Knisja speċjalment meta dan kien -in jinvolvi l-intħil tal-Istat fl-affarijiet tal-Knisja. L-istorja twali dwar il-kwadri ta' Karavaggio bdiet fl-1956. Il-gvern laburista taħt Mintov id-deċida li jibgħat iż-żewġ pitturi ta' Karavaggio li kienu jinsabu fil-Konkatedral ta' San Ġwan sa' minn żmien il-Kavalleri biex fuq stedina tal-gvern taljan jissegwew fl-Istituto ċentrali di restauro Għadkom kemm smajtu? Mikil Gonzi. Biografija minn Louis Cilia dwar il-ħajjam għal tal ta' -la of Mikil Gonzi u żminijietu. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin. Ari, Maria Sultana.